Id-deċidejt li nagħmel dan il-video qasir għas sempliċi raġuni li minħabba l-fatt li l-programm Animal Diaries bħalissa wieqaf għax-xhur tas-sajf, xtaqt ukoll ngħidilkom u narrafkom u ninfurmakom li qed isir ħafna abbandun ta' annimali kemm klieb u kif ukoll il-qtates. L-Animal Welfare biss kull ġimgħa jiġbru puppies, jiġbru klieb abbandunati ġo irtsiset jew forsi ġo postijiet li ma tantx imorru n-nies jaqdu jabbandunawhom f'daw il-postijiet u jien b'dawn il-punti xtaqt kemm infakkarkom f'daw il-punti importanti li qabel ma ġibu kelb jew qattus kunu għafu u kunu ċerti li jintom preparati għal daw il-qtates u għal klieb u għal pets ta'kom u ma membri tal-familja. Pet u għal omru ma'kom, mux set ġifiri set ġibu għal ftit zmin umbat titilqu. Fil-background palissa tisima wahda mill-qtates tiegħi tqatta. Kunu lesti u kunu ċerti li l-qtates jekk intom lesti li tadottawhom lesti ruħkom biex iqattaw, sej jużaw id-wifer tagħhom, jiġifieri kunu lesti u ċerti li jintom jekk għandkom xi sufan ġdid insew milli ġġu ġġibu qtates u anke klieb għax klieb iqattaw ukoll. Għamilt xi punti importanti. Punti ieħor importanti huwa l-flus. Għandkom biżejjed flus għal kura medika, għal ikel tajjeb għal kelb jew l-qattus tagħkom, għandkom post fid-dar għandkom spazju biżejjed mal-membri tal-familja li żommu il-klieb jew l-qtates tagħkom jekk le iġibux annimal. Jekk iva, jekk intom lesti li titrattaw bħala membru tal-familja iva mela ġibu annimal. L-annimali jiswew il-flus ħafna wkoll, speċjalment il-kura medika, l-blood test li għandkom bżonn kull sena jew kull sitt xhur jew kemm hemm bżonn. Jiġifieri kunu lesti li tiċċipja l-kelb, li tiċċipja l-kelb hija il-liġi, qed tikser il-liġi inti li m'intix qed tiċċipja l-kelb u għar-raġuni ut li ħafna jekk inti l-kelb tiegħek jaħrablek huwa faċli ħafna li min isibu jieħdu għand il-vet jew isejjaħ lil Animal Welfare u jaqrawlu ċ-ċippa. Iċċipja l-kelb għax il-liġi u tinsiex titfa tag. Jiġifieri mal-kullar stess hija liġi wkoll li tinkludi ismek u njomok l-isem tal-kelba, anzi l-isem tal-kelba iktar importanti minn isem u kunjomok imma n-numru tal-mobile tiegħek huwa importanti ħafna. Jekk titfgħu żewġ numri aħjar minn wieħed. Sew il-kelb tiegħek jew l-qattus iva mimlijin qtates abbandunati u friħ għalhekk għandek issowwi u jgħixu ħaj iktar fit-tul. L-istess il-klieb tifrankalhom ħafna u ħafna mart u m'hawnx post iktar il-santwarji tal-klieb mimlijin, ejja ċi, ejja, is-santwarji tal-klieb mimlijin u anke tal-qtates għalhekk iċċippja issowwi anzi l-kelb tiegħek u l-qtates tiegħek u jgħixu ħajja ħafna aħjar u tifranka ħafna mart u tifranka ħafna problemi fejn inti ma tkunx taf fejn sissibilhom home il-friħ u l-ġriwi wkoll. Kun responsabbli ddejjaqx lil ta' madwarek jekk inti ħrixt bil-kelb tiegħek u qed jinbaħ. Iddejjaqx ta' madwarek jekk inti ħallejtu d-dar kun ċerta li ma ddejjaqx ta' madwarek bl-inbieħ indejqu l-ġirien tagħna u jeħel kulħadd. Kun responsabbli anke meta toħroġ. Iġbor il-ħmiġ tal-kelb u ddejjaqx lil ta' madwarek ħadd ieħor irid jimxi u jieħu gost jekk ma jkun hemmx il-ħmiġ tal-kelb tiegħek. Innu tajt xi ħaġa malar għax ma rridkomx taqtaw jew tifqu tarawni issa, innu tajt ħaġa li tiġbru l-klieb il-ħmiġ tal-kelb f'borża u tarmuh hemmhekk stess mal-art. Għalfejn ġbartuh? Għalfejn ġbartuh dak skart ħallejt il-plastik hemm bil-ħmiġ tal-kelb. Le, stenna sakemm issib bin u warmi il-borża bil-ħmiġ tal-kelb f'binna apposta jew jekk m'hemmx binna apposta, iva, uża bin taż-żibel. Il-kelb tiegħek għandu bżonn l-eżerċizzju. Importanti li toħorġuh fil-għodu, kmini fil-għodu jew tard fil-għaxija. Evitaw ix-xemx, ejja qalbi. Evitaw ix-xemx,
il-tarmak, il-bankini, iprufaw imxu intom minar zarbun u nasigurakom li ma tkunux tistaw tistaportu l-art daqskem taħra. Iġifiri evitaw il-ħinijiet ta' wara nofsinar. Uħorġu fil-ħodu kmini, uħorġu tard fil-axija. Uħorġu għom il-klip, jħobbu jilabu, jħobbu jiġru, jħobbu jimxu. Jħobbu għom il-pezz taħkom u tu għom ċans. Jidraw komu jidraw. Dan huwa punt importanti ħafna. La darba intom daħaltu annimal ġdid, kemm jekku kelb jew qattus, tuhom iċ-ċans li jidraw lilkom. Di familja ġdida lihom, da post ġdid, daw irwejjaħ ġodda lihom. Jiġifieri għatu perjodu ta' żmien sakemm jidra l-familja u jidra lilkom. U hemm nuni ngħidilkom tant jidraw bil-lifestyle tagħkom, bil-mod kif tgħixuha l-ħajja mill-lum għal-għada. Fiex jintoħorġu, fiex jintorqdu li jaddattaw huma awtomatikament. Nassigurakom li wara tleġġi maċ-ċar jitalmu wkoll fejn jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom meta inti tallimhom bil-kelma t-tajba. Fl-aħħar nett ħobbuhom l-annimali, ibqgħu ħobbuhom omorkom kollha għax huma biss jibqgħu lejali lejkom omorhom kollha, speċjalment lil dawk is-sidin li jafu jieħdu ħsieb l-annimali. Min hawn se nalqgħu u nisperaw rajtu l-video kollha u nisperaw tieħdu l-punti tajbin li tajtkom. Jien bħalkom nibqa' nitgħallem dwar l-annimali m'iniex hawn biex nagħlem il xi ħadd, però dawn huma punti li għandna naħsbuhom qabel naħsbu dwarhom qabel ma naddottaw. Importanti ħafna qed nagħmel dan il-filmat ta' sempliċi raġuni li hemm ħafna abbandun li intom forsi ma tarawhomx għax ma nġibux filmati il-ħin kollu. Imma l-kwantità ta' klip li qed jindbatu s-santwarji għax ma jriduhomx jew waqfu jibridjawhom ċertu breeders irresponsabbli, kunu waqfu minn fejn se ġibuhom il-puppies. Mhux tmorru tiħtażlu l-puppy l-iktar gustus, kunu waqfu araw fejn qed irabbuhom daw għax li kieku tkunu tafu fejn irabbuhom ħafna minnhom. Ġo gaġġeġ żgħar f'xi garax taħt l-art jew f'alqa. Bla shelter, xej, bla ilma, bla ikel. Kunu għafuhom daw l-affarijiet, talqu xajnejkom għall-krudelta tal-annimali u rrapportaw, iva, rrapportaw l-ewwel qabel kollox jekk tistgħu tibgħatu email anke lili personali fuq moiradelia@gmail.com jien nista' nagħmel ir-rapport f'isimkom u ma nsemmix lilkom. Għalissa se neqafgħu u grazzi tal-segwejtuni, jekk jogħġobkom aħfsu share, xtaqt naqsam dan il-video wieħed forsi mill-ħafna li se nibda nagħmel biex forsi fl-aħħar mill-aħħar innaqsu l-krudelta li hawn f'pajjiżna fuq l-annimali. Grazzi.